Insellmilkom illum il-ġimgħa 5 ta' Ġunju, tifkira ta' San Bonifaċju, Isqof u Martri. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Galjakurmi. Nitolbu lil Alla illum biex ikompli jħares lil pajjiżna, b'mod speċjali il-persuni vulnerabbli, hekk kif millum ħafna nies qed jirritornaw għax-xogħol. Matul din l-Ewkaristija nirringrazzjaw lil Alla għal dak kollha li fieqhom il-virus li ħakem id-dinja f'dawn l-aħħar xhur u nitolbu għall-erwieħ ta' dawk kollha li mietu matul dan iż-żmien biex il-Mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Namlu llum it-tifkira ta' San Bonifaċju, Isqof u Martri biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina Mulej lajnuna bit-talb tal-Martri San Bonifaċju li għallem il-fidi tiegħek u ta' xieda għalija bit-tixrid ta' demmu. Għammel li aħna wkoll inżommu sħiħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nistqarruha bl-emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, inti mxejt warajja fit-tagħlim tiegħi, fl-imġiba tiegħi, fil-pjan u twemmin tiegħi, fis-sabar, fl-imħabba u fil-perseveranza tiegħi, fil-persekuzzjonijiet u dbatijiet li ġew fuqi f'Antiokkja, f'Ikonju u fl-Istra. X'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom, iżda ħelisni l-Mulej minnhom kollha. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, il-koll jgħaddu mill-persekuzzjoni. Imma n-nies il-ħżiena u l-ċuħ boħra jmorru mill-ħażina l-lar, jaqarqu u jitqarqu. Imma jien tibqa' miexi f'dak li tallimt u bemmint bisħieħ, għax taf mingħand min tallimtu, u għax sa minn żoritek sirt mitla tal-kotba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali. Ngħidu flimkien slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ħafna li jagħmlu għalija u jħabtuni, imma jien ma nitbejjitx mill-preċetti tiegħek. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek, għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek flimkien slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Il-kbarat għal xejn b'xejn jagħmlu għalija, imma minn kelmtek tibża' qalbi. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma mebda tfixkila l-jom, flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek, Mulej, u nħares il-kmandamenti tiegħek. Inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek, quddiem għajnejk l-imġiba tiegħi kollha, flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek.
Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien u jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal: din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal: il-mulej qal lil sidi oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nkun qed l-edewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess sejjaħlu sidu, mela kif inhu ibnu? U dik il-kottra l-kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Bonifaċju kien missjonarju kbir fis-seklu 8 fl-Ewropa ċentrali, speċjalment f'dik li llum tissejjaħ il-Ġermanja. U twieled l-Ingilterra, daħal meta kien għadu żgħir fil-ħajja monastika u kien bniedem intelligenti ħafna, kien isu maqtuħ għall-istudju. Ma meta ġie ordnat saċerdot ta' 30 sena wera x-xewqa qawwija li jmur missjonarju fl-Ewropa, fil-kontinent Ewropew. U l-ewwel missjoni li mar kien dik illum hija l-Olanda, Friżja, kien jisimha flimkien ma' sħabu hemmhekk kellu diffikultajiet kbar, oppożizzjoni mill-tmexxija lokali u reġa' lura. Imma ma qatax qalbu u sentejn wara ma' Ruma iltaqa' ma' Papa Grigor II, laqgħu bil-qalb u l-Papa stess uffiċjalment taħ il-missjoni li jkun missjonarju il-Ġermanja. U b'dan l-appoġġ tal-Papa mbagħad intefa' bruħu b'ġismu għal din il-missjoni illi ixandar l-Evanġelju li jressaq in-nies lejn il-fidi li ħafna min-nies kienu pagani u jagħmel din il-missjoni b'dedikazzjoni b'ġenerożità kbira. F'waħda mill-kitbiet tiegħu jgħid qed ma nistgħux noqogħdu aħna osservaturi fiskiet inħarsu, hemm bżonn li r-raj jieħu ħsieb il-merħla u li rresqu lin-nies lejn Kristu. Kien proprju kif semma San Pawli llum il-Timotju meta jgħidlu ibqa' sħiħ f'dak li tallimt u fli emmint, taf li rċevejtu meta kont għadek żgħir permezz tal-istudju ta' Kodba Mqazza. U kellu xorti wkoll li fil-missjoni tiegħu jagħmel esperjenza li jagħmel Ġesu llum fl-Evanġelju meta jgħidilna l-Evanġelista li n-nies semgħuh għal kbira u għalhekk għamel ħafna ġid. Kien bniedem ta' kapaċità organizzattiva li organizza imma fl-istess waqt ta' qalb kbira wkoll. U il-ġid tiegħu kien rikonoxxut ukoll mill-Papa li sejjaħlu biex jikkonsegraħu isqof u jibgħatu l-Ġermanja bħala isqof. Iktar tard il-Papa ta' warajh bħala arċisqof biex ikollu iktar responsabbiltajiet kbar f'din il-missjoni tiegħu. Kien hu li waqqaf ukoll diversi monasteri, iktar wieħed magħruf huwa ta' Fulda stess hemmhekk il-Ġermanja, u kien jgħidilhom lill-monastiċi jgħidilhom li il-missjoni tagħhom hija li jxandru l-Evanġelju u fl-istess waqt juru apprezzament għal dak li hu sabiħ fil-ħajja tal-bniedem bħall-arti, bħax-xjenzi umani. Dan mhumiex kontra xulxin, imma anzi flimkien jgħinu lill-bniedem u il-promozzjoni umana hija parti integrali mill-Evanġelju. Kien baqa' hekk għal snin twal
Bonifaċċju f'din il-ħidma tiegħu, l-aħħar missjoni tiegħu kien diġà kbir fl-età, meta mar flimkien ma' 50 monaku f'missjoni ġdida ta' evanġelizzazzjoni. Hemmhekk kien propju wasal għat-tmiem għaliex fil-5 ta' Ġunju bħallum tas-sena 754 kif beda jiċċelebra l-quddiesa ġew grupp ta' pagani hemmhekk aggredewh u nduna li wasal li sħabu għalilhom wasal it-tmiem kuraġġ fil-mulej. U propju dak il-ħin inqatel martri f'din il-missjoni li kien qed jagħmel spiċċa martri għal Ġesu. X'għallimna San Bonifaċċju hemm ħafna li għallimna mill-ħajja tiegħu, ħansemmi dawn 3 affarijiet. L-ewwel nett kemm hija importanti l-kelma ta' Alla li hu studjaha, tallima, għexa u għallima. U wassala sal-punt tal-martirju. Kemm importanti l-kelma ta' Alla l-ħajjitna. Tieni ħaġa li l-kelma ta' Alla hija dik li tgħin lill-ħajja tkun iktar umana. Tagħmel ġid lill-ħajja tal-bniedem. U għalhekk mill-kelma ta' Alla joħorġu dawk il-valuri li jġibu l-qudiem tas-sew lis-soċjetà u lill-bniedem fil-ħajja tiegħu. Tgħinu biex il-ħajja tiegħu tkun ħafna aħjar. U tielet ħaġa li hu tallima meta kien għadu żgħir, meta daħal fil-ħajja monastika, l-għaqda bejn ix-xogħol u t-talb. Dawn mhumiex tagħżel, it-tnejn huma importanti u iktar ma jkunu flimkien, iktar il-ħajja tagħna tkun sabiħa u nagħmlu anke l-ħajja tal-oħrajn sabiħa. Nitolbu il-grazzja llum lill-Alla bl-interċessjoni ta' San Bonifaċċju biex jgħinna ħalli aħna nkunu ispirati minn dawn l-eżempji sbieħ tal-ħajja tiegħu u nistgħu naqdu wkoll il-missjoni tagħna fejn isejħilna bħalma qdiha hu sal-aħħar. Inresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u għejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fuq l-eżempju ta' San Bonifaċċju għejna mulej biex aħna wkoll ikollna mħabba kbira jien il-kelma tiegħek, nitalmuha, ngħixuha u nwassluha lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vulnerabbli biex il-mulej ikun magħhom jagħtihom l-għajnuna anke f'dan iż-żmien speċjali li qegħdin ngħixu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem u anke għal familjari tagħhom li ġarbu din it-telfa kbira, nitolbu biex inti tkun magħhom tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal illi bħallum kienu se jagħmlu l-ewwel tqarbina illum jew dawn il-ġranet b'rabta mal-festa ta' Corpus. Nitolbu biex ma jdumx ma jkollhom din l-okkażjoni sabiħa li jirċievu l-Ġesu għall-ewwel darba u biex inti tbierek lilhom u lill-familji tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U resqu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Umna Marija, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lejn idejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla qis birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqar San Bonifaċċju sa xerret demmu għalija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Bonifaċċju ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa taħa sewwa sew fejn imiddajjef u ssaħħaħ li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuda l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Bonifaċju l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun ifejqa. Ġisem ta' Kristu. Namlu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel isiru nixbħu San Bonifaċju fil-qawwa tal-għaġeb li wara sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Alla tana isma talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet naħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u eraq l-eraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru li minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija jmulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubiet naħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا بحال ما نفرغ منه هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو والسا ودايم يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-ftana dak it-twiet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera reweħ kolla u għajni dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Ikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا بحال ما نفرغ منه هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تقبلينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو والسا ودايم يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna
U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sin Ġesu Kristu kien mobbi is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna għalik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sin Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li jinti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana.
Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ma bżonn ta' kuljum għatina llum qafrilna d-dubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem iddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Qaddis Alla. Henna lina. Trinità Qaddisa la wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Tlopalina. Imqazza Ommalla. Tlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Tlopalina. Ta' Kristu. Tlopalina. Il-Knisja. Tlopalina. Tal-Grazzja ta' Alla. Tlopalina. Li żjed safja. Tlopalina. Li żjed nadifa. Tlopalina. Muxebba. Tlopalina. Bla teba. Tlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Tlopalina. Tal-aġeb. Tlopalina. Tal-parir tajjeb. Tlopalina. Ta' minn ħalaqna. Tlopalina. Ta' minn salvana. Tlopalina. Xebba kollok għaqal. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Tlopalina. Xebba kollok seta. Tlopalina. Xebba kollok ħniena. Tlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Tlopalina. Mena ta' qdusija. Tlopalina. Tron tal-erf. Tlopalina. Bidu tal-ferħtana. Tlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Tlopalina. Amara ta' kull grazzja. Tlopalina. Amara ta' kull tieba. Tlopalina. Warda mistika. Tlopalina. Torri ta' David. Tlopalina. Torri ta' Lavorju. Tlopalina. Dar ta' Deb. Tlopalina. Arka ta' Rabta ġdida. Tlopalina. Bib ta' sema. Tlopalina. Kewba ta' filgħodu. Tlopalina. Saħħa tal-morda. Tlopalina. Ken tal-midinbin. Tlopalina. Farax tal-imniktin. Tlopalina. Għajnuna tal-insara. Tlopalina. Sultana tal-anġli. Tlopalina. Sultana tal-patriarki. Tlopalina. Sultana tal-profeti. Tlopalina. Sultana tal-apostli. Tlopalina. Sultana tal-martri. Tlopalina. Sultana tal-konfessuri. Tlopalina. Sultana tal-verġni. Tlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Tlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Tlopalina. Sultana mtella s-sema. Tlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Tlopalina. Sultana tal-familja. Tlopalina. Sultana tal-paċi. Tlopalina. Ħaruf tagħna li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi drubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha. Bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla itolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb illi ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna filgħodu. Ninformakom li nhar il-ħadd li ġej solennità tat-Trinità Qaddisa u matul il-ħdud ta' Ġunju l-Arċisqof Charles Scicluna ser jiċċelebra l-Quddisa mill-Knisja Arċipretali u mill-Grotta ta' San Pawl ir-Rabat. Fid-9:30 ta' filgħodu il-ħadd tixxandar quddisa bil-Malti u fis-6:30 ta' filgħaxija quddisa bl-Ingliż. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.